Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jiena Dr. Andrew nilqak għat-13 u l-aħħar programm mis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Madre Teresa kienet u għada mhux biss ispirazzjoni għal ħafna, imma wkoll għajn ta' għarfien u tiġdid fil-qlub ta' ħafna. Bħajjita uriet kif iva, id-dawl u d-lam, iż-żbuħija u l-kruwa, il-qawwa u d-djufija jistgħu jgħixu fl-imkien. F'ħajjita Madre Teresa għalmet li m'għandniex nibżgħu minna infusna, imma għandna jkollna l-kuraġġ li inħarsu lejn nfusna u naċċettaw id-djufija u l-miżerja tagħna. Madre Teresa mhijiex bniedma qaddisa għax kienet dejjem perfetta u qatt ma żbaljat. Ħafna li iltaqgħu u għexu magħha rawa u jafuha kemm fl-aqwa tagħha kif ukoll f'mumenti fejn deret id-djufija u l-limitazzjonijiet tagħha wkoll. Iva, forsi il-mod li kienet taħseb u tgħix il-fidi tagħha kien forsi b'mod sempliċi kif ukoll tradizzjonali. Anzi, xi wħud ukoll isostnu li kellha moħħha magħluq u antikwat. Imma Madre Teresa kienet mara ta' talb. Apparti li kienet titlob ħafna, kienet tistenna ħafna, kemm minna innifisha kif ukoll mis-sorjiet tagħha. Kien hemm mumenti fejn forsi ma kienx daqshekk prudenti u anke tidher irresponsabbli. Anke f'riskji li kienet tieħu biex isservi u taqdi lil foqra u dawk mafġin. Madankollu dejjem uriet ħlewwa, għoża u żbuħija kemm bl-emil kif ukoll bl-azzjoni, anke f'ġesti li dehru żgħar u insinifikanti. Uħud jikkritikaw lil Madre Teresa rigward l-ammonti kbar ta' flus li kemm kif ukoll l-ordni tagħha kienu jirċievu u jqasmu mingħajr lanqas jaħsbuha xejn li dawn il-flus setgħu jiġu investiti jew jitpoġġew f'bank fejn setgħu irrendu aktar. Madre Teresa qatt ma riedet tinvesti l-ebda ammont ta' flus. Darba qalet: jiena rrid inkun ħielsa qisni għasfur u nistrieħ biss fuq il-providenza tal-ħanin Alla. Għal Madre Teresa li tkun ħieles u fqir fl-ispirtu kien ifisser li tkun fqira istess u li tqassam mingħajr ħafna ħsieb lil-fqar. Fidi sħiħa li Alla iva jipprovdi. Dejjem tbedet u rrifjutat kontijiet fil-banek jew kull tip ta' investiment. Dan kien ġab nuqqas taqbil bejna u bejn xi coworkers tagħha, grupp ta' lajċi li iħadnu l-ispirtu tal-kongregazzjoni tagħha. Kienet biss lesta li tinvesti f'persuna waħda. Falla.
Xi wħud immaqdru il-mod mhux professjonali li kienet tieħu ħsieb il-morda. Wieħed li kien ħadem magħha f'Kaligat, id-dar li bdiet istess għal moribondi li jinġabru mit-toroq ta' Kalkutta, darba saqsija minn taħt il-sien biex timpjega tabib. Iwieġbet li s-sejħa tagħha kienet li toffri ambjent ta' dar fejn in-nies jistgħu imutu b'dinjità u imdawra bl-imħabba u l-għożża. Ma kienx msejħa biex tibni sptarijiet. Madre Teresa kienet taf sew li ħafna mill-organizzazzjonijiet jibdew tajjeb ħafna billi jaħdmu mill-qrib mal-fqar. Imma bil-mod il-mod jispiċċaw fidejn u jagħtu servizz lill-lonja. Madre Teresa kienet mara prattika u saqajja mal-art. Qatt ma fittxet l-effiċjenza. Jew fl-aħħar mill-aħħar tipprovdi servizz jew prodott effettiv jew li jagħti riżultat. Meta u s-sorijiet sabu ruħhom mafġa u ma setgħux ilaħqu mal-ammont ta' xogħol li beda jikber b'mod maġġel, bħala reazzjoni introduċiet dak li fil-ħajja tal-komunità tas-sorijiet tagħha sejħet l-akbar grazzja li s-sorijiet tagħha qatt setgħu jirċievu. Sija żejda oħra ta' adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija. Għax emnet li titallem tieqaf, titlob u trawwem fik viżjoni interjuri huwa s-sigriet ta' kif tista' tkompli tara u tikkontempla il-preżenza ta' Alla f'kull raġel, mara, tifel, tifla jew tarbija li qed bagħti. Mingħajr il-viżjoni ta' Alla, kull xogħol jew opera tal-ħnina li nagħmlu tibqa' biss azzjoni ta' bnedmin li aħna. Madre Teresa kienet tinsisti li s-sorijiet tagħha ma kinux biss social workers imma kontemplattivi fil-qalba tad-dinja. Mhux għax hemm xi ħaġa żmerġ fix-xogħol soċjali, imma għax mingħajr il-viżjoni tal-kompassjoni u mingħajr l-imħabba kull sforz ikun qasir u ma jibdilx il-qlub, ma jiżrax tama. Ir-realtà tinsab aktar fil-fond u hija iżbaħ. Huwa biss is-sens għall-ħajja li jerġa' irott lura id-dinjità lill-bniedem. Hija biss lotja ħilsa li ġejja mill-imħabba li terġa' tnibbet f'qalb il-bniedem għan u sens biex ikompli jgħix. Il-karità hija l-imħabba fl-azzjoni, mhux mod li traqqa għal waqt qasir. Il-qdusija vera tinsab hawn. Li mhux tagħmel kollox sew u tajjeb, imma li dak li tagħmel joħroġ mill-imħabba. Mhux li toffri soluzzjoni,
imma li toffri lilek innifsek fatta mħabba mingħajr ma tfittex xejn lura. Mhux li wieħed ikun perfett, imma li jkun fidil. Mhux li wieħed jinqata' il fuq mill-oħrajn, imma li wieħed ikun saqajh mal-art. Ħaġa waħda ma l-ifqar fost il-fqar u ma dawk l-aktar dajfa mid-dajfin. Għax kif kienet ta' spiss tajt Madri Teresa, il-qdusija hija dover sempliċi għal kulħadd. Il-qdusija vera tinsab fli ta' kuljum wieħed ixammar il-kmiem, iċappas idejh fil-miżerja tal-bniedem, fil-waqt li jiżra l-imħabba hemm fejn ma tinsabx. Xi ħadd darba hekk kiteb fuqha. Lil Madri Teresa qatt ma narawha f'xi ritratt jew stampa taħsel it-toilets jintnu fid-dar tal-moribondi f'Kalkutta. Imma jiena rajta. U għalmitni li l-umanità vera u l-qdusija tas-sew wasluna biex narfu aktar iż-sbuħija ta' Alla. Sbuħija li hemm f'kull wieħed u waħda minna. Imiss issa lil Patri Ġeżwita Pawlu Ketkuti biex jagħmel l-aħħar intervent tiegħu fuq Madri Teresa. Illum ser ikellimna dwar it-twemmin li kienet tħaddan Madri Teresa. L-aktar li l-imħabba vera tissarraf f'azzjoni. Love in action, l-imħabba tissarraf f'azzjonijiet. Mhux paroli, mhux sentimenti, mhux romantiċiżmu, ħalli jkollna ta' sentimenti, imma tissarraf f'azzjoni. Trid tagħmel xi ħaġa dwarha. U jekk inħobbok, nistennik, jekk inħobbok, nagħlaq ħalqi, jekk inħobbok, nimxi miegħek. Imma qed nagħmel xi ħaġa, naħsel il-platti, imma ma tistax tagħmel imħabba fl-ajru. Punt li ma tantx semmejtu però kien qawwi ħafna f'Madri Teresa l-Ewkaristija u kien l-Ewkaristija għalija hija proprju di li qed ngħid. Jiġifieri l-imħabba issir azzjoni, issir xi ħaġa li tista' tmissa bidek u l-preżenza t'Alla hija preżenza li tista' tara u tista' inti tmissa. U dik l-Ewkaristija li danu ġismi, danu demmi. U kella, insomma, xafin għotneġ devozzjoni kella lejn l-Eukaristija, kienet tgħid l-ikbar don illi irċeviet il-kongregazzjoni tiegħi ta' Madri Teresa, ġifieri tal-Missions of Charity, kienet issija adorazzjoni ta' kuljum fil-komunitajiet. Innieqfu mix-xogħol għax daqskemm tinsisti fuq it-talb tinsisti fuq ix-xogħol u daqskemm tinsisti fuq ix-xogħol tinsisti fuq it-talb. U fil-bidu ma kienu jagħmlu meditazzjoni fil-għodu biss. Meta rrat li x-xogħol tiżdied, mhux naqset il-meditazzjoni, żiedet si oħra adorazzjoni. Għax inkella l-azzjoni qed nessilek il-viżjoni. Allura oqgħod tal-kubtejken.
l-imħabba għal-Knisja, u l-imħabba għal-Knisja kienet mhux biss għax kienet il-ġerarkija u s-saċerdoti imma il-Knisja bħala preżenza ta' Ġesu fid-dinja illi kienet għalija verament il-familja tagħna. U kienet tgħid irrid nagħti qaddisin lill-Knisja, Imma mhux qaddisin ta' fuq il-pedestalli. Qaddisin ta' tfajliet u nisa, is-sorijiet tagħha u da kollha li ħadmu magħha illi kuljum lejl u nar għaddejjin b'iktar mod sempliċi u li atti ta' eroiżmu kbir. Nsemmi biss l-istorja ta' waħda soru kont qed naħdem l-Indja fil-isptar tal-Lebrużi u ġiet waħda soru għadha żgħira u għadli għadni kif irċevejt aħbar sabiħa ħafna għadli sabiħa u tibki bil-ferħ di. Għettila xini, għadli xit-tabib għadu kif għalli illi jiena itteħit mill-lebra u sirt lebruża. Għadli qabel sissa kont etnejn il-lebrużi issa sirt waħda minnhom. Jina lija eroizmu. Trement. Imħabba għal-ħajja kienet tħobb il-ħajja. U għalek dejjem fuq l-abort kienet titkellem straight forward. U l-Amerika min jaf kemm għamlet diskorsi kontra l-abort. Għax kienet tgħid soċjetà li toqtol it-trabi fil-ġuf hija soċjetà fqira għall-aħħar. Dak faqar kbir. Għax maħniex kapaċi nħobbu lil min ma narawx, għax m'hemmx viżjoni. Kull ma naraw, il-bżonnijiet tagħna jistgħu jkunu ġustifikati 100%, imma jekk jiena l-weġa tiegħi iddallamli għajnejja biex ma narax il-weġa ta' ħija, allura jiena sirt l-iktar bniedem fqir. U li l-imħabba hija mħabba li tweġġa. Love until it hurts. Mhux għax inħobbu tbatija, mhux għax irridu nikkawżaw aħna noqogħdu nieħdu kost imbagħtu, imma għaliex hija l-weġa li hija l-prova li jien dak li qed tagħti mhuwiex miżejjed li għandek, imma qed tagħti mill-essenzjal. Allura jekk ma tħossx in-nuqqas ta' dak li qed tagħti, mela għadek minn tixtati l-essenzjal. U din hija verità profonda, mhux biex nieħu gost imbagħti, imma għax li għandu bżonn l-ieħor mhux l-affarijiet li ntieħ. L-ieħor għandu bżonn lili. U jien għandi bżonn l-ieħor, mhux l-affarijiet li jtini. U naħseb jiena Mother Teresa veru hija missjonarja tal-karità u tal-libertà u nħoss li hekk kemm inkunu mberkin jekk aħna nisimgħu x'qalinna Alla u x'qed jgħidilna Alla permezz tagħha u permezz tas-sorijiet u naraw li dawn huma mhux affarijiet ta' fuq l-artali, mhux affarijiet ta' ġol knisja, imma affarijiet ta' ġol kċina, ġol isptarijiet, fuq il-post tax-xogħol, fil-familji, fl-iskejjel, fit-toroq, fil-aħwienet, fis-soċjetà, fid-dinja li ngħixu intu jien u aħna l-kol flimkien. Għax Alla hemmhekk irid jitwieled.
is two kinds of poverty. We have the poverty of material, like for example, in some places like in India and Ethiopia and in other places, where the people are hungry for a loaf of bread, a real hunger. But there is much deeper, much greater hunger, and that is the hunger for love, and that terrible loneliness and being unwanted, unloved, being abandoned by everybody. Some people you find in what they call them shut-ins, people that are sleeping in the streets of London and are found in the homes. Maybe that kind of unwantedness, unloved. Even in our own homes we may have somebody who is handicapped like that, and nobody takes any notice. Nobody even recognizes that there is this child, this man, this woman who is hungry for love, hungry to be recognized and to accept with respect and love the person. I can do only one, because Jesus is only one, and I take Jesus at his word. He has said, "You did it to me." And so my sisters and I and the brothers, we take one person, individual person, one person at a time. We can serve only one at a time. We can love only one at a time. Yet the whole work, though it sounds so big and so much and all that, yet it is but only a drop in the ocean. But if we didn't do that little drop, that ocean would be one drop less. And so we have no reason to be despondent or discouraged or unhappy about it, because we are doing it to Jesus. It is Jesus, because Jesus has said so. You did it to me. And that's why the poor more and more become the hope of salvation for mankind. Because we are going to be judged on what we have done to them, what we have been to them, how we have accepted them. I feel if the world today turns its back to the poor, I think they are turning their back to Christ. We depend solely on divine providence that comes through to us through the love of the people. And so he has taken care and he has shown such thoughtfulness and such kindness for our people in small details. And so we have no reason but to accept what he has said, that we are more important to him than the birds of the air and the flowers of the garden. To now, we have never had to turn anybody away, because there's one more bed, one more plate of rice, one more blanket to cover. I never asked for money, I never asked them to give me, but I always asked them, come and see, come and touch. And once that contact has been made, they know what they have to do, by giving them a chance to do works of love, such as to help somebody in their own family first, and then next door neighbor, to find the poor around them. It is his work, and so whatever people give, it is actually his, because I am nobody in the picture. I'm only a recipient, I'm an instrument.
kien xira li nispiċċaw din is-sensiela bil-vuċi ta' Madre Teresa. Ippermettuli nirringrazzja lil kull min ħasem biex ittellat din is-sensiela, Madre Teresa, profeta ta' żminna. Grazzi speċjali u mill-qalb tmur għal Gino Galia li b'tant paċenzja u impenn qaleb għal Malti ħafna mill-materjar li intuża f'din is-sensiela. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madre Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bib 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 6021 21 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madre Teresa, profeta ta' żminna ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u sbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insemmilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, profeta ta' żminna.